Radio Malta jippreżenta Quadretti, ġabra ta' drawwiet u ġrajiet marbuta mal-identità tal-poplu ta' dawn il-gżejjer. Jippreżenta Charles Colero. Miġliċ tislima bil-qalb l-semmija tagħna u illum ukoll għandna xi ħaġa differenti mis-soltu. Għandna mistieden hawnhekk l-hawnhekk wieħed mill-liżgħar mistiedni li ġi hawn magħna għandu 25 sena. 25 sena. U xek, jismu Rejden Mizzi mill-Vura. Mill-Vura u kompilazzjoni, Charles, ismi ġi mir-Redentur. Redentur, għax għaw ħafna biex najdu għek jaqdu kelma moħra għaw minn Redeemer u Deemer. Imma insomma, għandak jisem għal-menu religjuż ukoll. U mux tabxie allura il-skop li ġibtek hawnhekk, sidintek, is-suġġett huwa Nepal. Nepal? Fitilu, mux ħażin, konna ġibna hawnhekk kien tkellem bit-tul fuq lat professjonali, Kenneth Kawki, huwa gradwat, għamel tesis ħieħ fuq Nepal. Imma illum mhux hammorru fuq il-teknoloġija biex ngħidu kif inbnew Nepal minn ġabu u kif indaq. Imma purtess wieħed li jdoq il-Nepal. Għadek żgħir bdejt żgħir naħseb. Ekku bdejt żgħir u kombinazzjoni irna xieli kważi nikser rekord nazzjonali. Għax kważi rekordjat fuq l-F-Ampina. Dik jina n-meraviljajtni, meta għajt miegħek fil-festi, u għat li għandi nirrekordja Nepal kollha f'Malta Għawdex, u anke Kamuna mort. Anke Kamuna. Ampina l-waħda li hemm li. Le, fil-kapel ta' Kamuna hemm tlieta. Hemm tlieta? U l-Ampina kbira hija ġejja miż-żmien tal-Ordni tal-Kafallieri. Sewwa, għax darba konna flimkien hemmhekk intqajna ħbib il-Kappelli Maltin. Il-Kappelli Maltin u jiena. U kontrajtek minnar ma qatt tisma' l-ispjegazzjoni li għall-inda Sur Rodrik Bosuttin li qed jispjega. Inti xkartajt laqt biex muttiru kol daw il-Nepal li hemm Kamuna. Però għajdilna kif bdejt allu eżatt. Ara, kif bdejt niftakar kont l-iskola sekundarja, St. Albert il-Belt. Niftakar konti fil-lesson tal-Art and Design. Kemm kellek iżmi 14-15? 15 sena, Charles. 15 sena. U minnawx insellem l-allem tijaj s-serent nivella. Issa, kombinazzjoni waqt lesson tal-art għatlu ser. Importanti da immurru ndoqqol Nepal jien. Għatli wiwa, dak issa immur nejnejt issa grisan għal-inftakar dak iżmin u għal-April ta' sena 2005 mort ndoq. U kombinazzjoni bdejt bil-kbir u daqqajt il-qampina kbira tal-kun kandidat ta' San Ġwan. Ġifiri qampina xoldeska. Biex t-taspira l-affarijiet kbar kalek tibda? Ekku, eżatt. Ambizjoni b'mod fis-sens apprezzattiv ta' Ekku. Umbat minn dak ismillaw isu umbat fl-2007 għad ħan niprofa nagħmel proġett jiena. Strajti MP3 żgħira ġifieri u għad ħan nibda nirrekordja u bdejt bħal ta' xin dak iż-żmien. Umbat fl-2008 strajt kamra żgħira ġifieri u bdejt nirrekordja il-qniepa ta' Kottonera, Birgu Barmla Wisla. U ftit ta' momenti oħra ngħid tradizzjonijiet kbar li għandhom il-Kottonera għax huma uniċi f'Malta. Waħda knisja mhux bħal oħra. Ekku. Isma' nsemmu l-Kottonera, kienu mhux mhux waħda, pereżempju l-Isla San Filippu. Hemm San Filippu, però tradizzjoni ġo kolleġjata ta' Bormla, Birgu u l-Isla, pereżempju San Lawrenz il-Birgu, għandhom tradizzjoni antika. Illi fi żmien il-festa jidoqqu 6 qniepen, għax fil-kolleġjata hemm 6, però lejlet l-ewwel erba' ta' San Lawrenz u fil-jum ta' ħabira tal-ewwel ta' novena ġifier ta' San Lawrenz jidoqqu mota bil-qniepen ta' kolleġjata inkluż il-qniepel tal-kappelli. Ġifieri tkun isek qed tisma' u x'inqampjena jdoqqu flimkien. U hija tradizzjoni antika. Jien wis naħseb il-tradizzjonijiet tal-qniepen ġew bil-Kottonera. Jina ħannu pjaċin nismak għax kollok entużjażmu u ħeġġa. Narak ħafna fil-festi. Kif il-festi sekondarja, kif festi oħrajn, korpus u hekk. Id-doq ukoll. Issi problema, inti biex jistmurdu, jew kella n-nies li qabdu kisibu l-problema biex jifittxu n-nies li doq. Infatti li huma. Għax jiena wkoll nagħti servizz fid-daq ta' Nepal, però l-iktar li ħobb nagħtih is-servizz huwa fil-kappelli. Pereżempju, jiena wkoll persuna li il-flus ma jagħmlux bija, jiena id-delizzatej nagħmlu qalbi. Qed biex nagħti s-servizz. Ġieli saħħa sitra imbu fir-residenza sa' Vincenzo de Paul. Hemmhekk hemm kappella ta' San Bert u biex infaraħ l-anzjani, imur indoqilhom qniepen volontari. Għax jidu pjaċir. Għax msika l-anzjani
jieħdu pjaċir. U għada pitada aħna l-emmek ukoll. Jinqablek, ta' Ġifieri. Però, storja interessanti. Kif ġitek din l-idea n-namra biex ngħidu hekk tan-niep, minn daqshekk għaxaw ħafna tfal daqshekk u jisal minnek u kbar minnek, illi għax il-kelma ampjena għalihom xi ħaġa l-isfel iktar mill-fuq. Eżatt, ekku. Eżatt, ekku, jiena infatti ġieli kelli nies familja tiegħi u ġieli kelli nies ħbib tiegħi jgħid li x'ħadd mur id-doq tagħmel. Jekk ħadd fotti ħajtek. Għax hawn l-element ta' saħħa wkoll, il-widna. Ekku. Il-widnej. U minn hawn nirrakkomanda kif kien għal ftit tal-jemilu kienet kawki illi min idoq il-qniepen rakkomandazzjoni li jibbes il-headphones. Ok? Għax il-qniepen ma sbieħ, però kif jgħid il-Malti aħjar off milli aħ. Speċjalment tkun ta' tenera żgħir bħalek, iktar jaffettwa, se tikber mbagħad ma tħosshom. Ekku. Mbagħad jgħaddi żmien u għallhom ma tagħmel xejn ukoll hawn min jitlef ismieħ fuq. Għax pereżempju ma jaħdem it-tażna pereżempju ċertu postijiet. Imma tat-tażna ma konniex nagħtu każ qabel. Imma ampjena tgħidlek le tagħmellek li sara fuq-nej. Ekku. Issa, jiena kont insemmilek il-problemi li ssib jew isibu biex idoqqu l-niepen. Jiġi l-mod festa illi nara daqsek u daqs iżgħar minnek u gwar minnek ukoll illi jitilgħu jinġemgħu gruppi biex idoqqu l-niepen. Imbagħad issib oħrajn illi jgħidulek diffiċli biex insib. Din hija l-kwestjoni li d-dilettanti qegħdin joqsu. Jew inkella dilettanti jew m'għandhomx dak l-entużjażmu. All right? Jiena wkoll ta' sekwiti jkoll il-problemi tajt fejn ħansib in-nies jiena. Għaliex inni iż-żgħażagħ mhumiex qed jitħajru jiġu jdoqqu. Infatti jiena bekk ħloqt dan il-proġett biex forsi in-nies u semmija jekk ikollhom bil-pjaċir, ġifieri anke ġas kemm jitlu YouTube u jisserċjaw bells tal-parroċċa li saħħa sitra wkoll irrekordjat il-qniepet tal-kappelli. Ġifieri kull fejn knisja u kappella ħaltilha kif jgħidu. Ħaltilha ġifieri. U popolazzjoni kważi dwar 270 knisja. Bil-kappelli rekordjajt il-niepen tal-mużewijiet, ġifieri, niepen tal-alloġġi. Anki tal-mużew fejn tal-mudutrina wkoll? Ejwa wkoll. Mela veru għandha kollezzjoni immensa. Eżatt, ekku, ġifieri. X'kemm l-ampjena u kellha kollezzjoni ta' kemm, pereżempju kemm? 30 kemm? Jiena ġeneralment irrekordjajt kważi 1000 ampjena. U minnaw ukoll għandi recordings antiki. Minnaw xi insellimlu wkoll Robert Kassar, li koll għamil it-teżi ma kienet kawki. Ok? Illi sellif li recordings tiegħu biex jiena wkoll inħabbar ir-recordings. Robert Kassar il-nipel ta' San Paolo, sepu? Ejwa, li jħossib il-nipel ta' San Paolo. Issa, meta ngħidu id-doq il-niebe, hemm sena Hemm sena? Kienet kawki spjega ħafna, però inti sa tkun fil-prattika. U għal-teorija, l-lum kien nisimgħu san nisimgħu xi ftit niepel ukollu. X'id-doq bil-rif sejdula bil-sien tħollhom il-sien u mbagħad torbothom. Jiena nista' nsemmilek kif x'inhi s-sena kif jindaq festa Maltija, il-festa titolari. Mela, jiena ġifieri li ħansemmi in ġenerali. Mux ħansemmi ta' parroċċja oħra. Mela, fil-festa Maltija inti meta fil-jum il-ħruġ tal-vara minn Niċċa, all right? F'nofsinhar tinda il-mota li illi tħabbar il-festa. Ġeneralment tkun mota jew kif jagħmlu kottonera jidoqqu iktar qniepen mis-suppost, ġifieri pereżempju l-Isla fil-parroċċja kolleġja ta' Marja Bambina, minflok jidoqqu 4 tiqniepen jidoqqu 9 tiqniepen. Dik hemm il-mota tan-novena tal-bidu. Ejva, però f'nofsinhar jidoqqu il-mota ta' tħabbira, tkun il-mota l-kbira li tħabbar. Fimni? Pereżempju Bormla wkoll mis-6 tqniepen jidoqqu 7 tiqniepen. U kif kontet ftit ħin ilu San Lawrenz il-Birgu jidoqqu il-qniepen tal-kappelli inkluż mal-parroċċja u nirrakkomandalek xi darba tmur tismagħhom għax tkun tradizzjoni niżlu għal-listadi. Però hemm differenza bejn mota kbira bil-qniepen kollha li mhux kulħadd jista' jagħmilha di biex veru. U niepel pereżempju fejn Berka sakramentali ta' jgħidu Rużarju jdoq il-barka. Dik kemm idoqqu niepel li terba. Issa dik hija diskont xi tkun il-liturġika jekk hix pereżempju qudiesa sempliċi letta pereżempju jekk hux f'kwistjoni ta' festa, jew festa bħal San Pawl, bħal Korpus u affarijiet hekk.
Però il-niepel jimxu skont il-liturġija, tifhimni? Per eżempju, kif xini s-sena kif qed tajt inti, il-barka hija per eżempju xin jgħid il-qassis jew il-kappellan jew l-aċċiprit jew anke l-isqof Oremus tindaq il-qampina l-kbira waqt li għaddej bit-taba tal-Oremus u jolli mbagħad il-relikwja jew l-sfera, insomma, tindaq mota maġla, ġifieri il-qniepa kolli jitlu flimkien xinu mbagħad il-essi mill-espożizzjoni il-qniepa jiġu jifqu f'daqqa. Pereżempju ħansemmi ħaġa oħra, it-tedew kif jindaq. Ġeneralment tibda il-qampina l-kbira, jisek ħadibda bħal Magnificat, ok? U xin taħbat minn ġiex naħat il-qampina l-kbira, immedjatament il-qniepa l-iżżar jitlu flimkien. U jina bekk nemmen li kull teorija, kull tal-liturġija għanda niepel id-doq. Per eżempju, ħannieħdu ħankunu prattiċi kol. Inti semmejt diversi aspetti, però ħansemmi xi ħaġa oħra, is-sanctus differenti, jux ver. Is-sanctus differenti. Meta il-saċerdoti ċelebrant jeleva, għandek tibda tin bom u xi ħaġa. Infatti, is-sanctus jindaq hekk, xin jgħid nittannulek dak il-ħin jindaq l-innu tas-sanctus. Immedjatament tibda tiġbed bil-sekonda. U tibqa' dejjek. Xin jgħid mbagħad jolli l-ostja u anke l-kalċi, hemmhekk tindaq it-tieni u l-qampina l-kbira għat-tliet darbiet. Per eżempju, ir-Rabat għandhom tradizzjoni antika wkoll filli. Ir-Rabat San Paolo u San Ġesu. Knejjes kollha tista' tgħid. Illi s-sanctus tagħhom it-tieni waqt li qed jolla l-ħobsu l-inbit tindaq darbtej. Jiġifieri dan u mbagħad il-qampina l-kbira għat-tliet darbiet. Jiġifieri kull knisja, kull parroċċa f'Malta u Għawdex għandha t-tradizzjonijiet tagħha. Mela, inti semmettilna ħafna niepel, ħafna mis-semmija tagħna jridu jisimgħu dal-imbirka, niepel u l-imbirka, naturalment dawn il-birku, veru. U bil-smijiet tagħhom. U ħan nisimgħu ftit taħlita sieħa naħseb, inti żwieqa. Eżatt. Għajdina xi niepel ħan. L-ewwel neta ħad isemgħu il-niepel tal-kappella ta' Kamuna. Il-ħarba tal-Eġittu. Il-ħarba tal-Eġittu, ekku. Umbagħad ħad isemgħu il-niepel tal-Knisja ta' Madonna ta' Bonu Konsil u Sambert fej fl-2011 inġibu ġiġtiq niepen ġodda minn Franza. Umbagħad fej ħamorru ir-Rabat ta' Ġisu fej dis-sena inġibu 3 niepen ġodda mill-Ingilterra. Wara ħajn jinstamaw il-niepel ta' Knisja Parrokjali ta' Marja Annunzjata Ħalbalzan fej fl-opinjoni tiegħi hemmhekk hemm waħda mill-isbaħ niepen f'Malta, hija kbira, u wkoll fonduta minn Franza. U mbagħad ħammorru għall-Kolleġija ta' Bażilika ta' Sant'Elena fejn hemm l-ikbar qampina tal-knejjes hawn Malta, u mbagħad sa nagħlqu bil-qampina tal-assedju. Le daħdej il-baraka tisfel. Mela inti semmejti ma nafx kemm qampina, però mhux ħajkun dak il-ħin kollu biex tisimgħu ftit minn kull ser. Mela ħanisimgħu.
Mela dawk għandek kemm smajna tiżwieqa sħiħa tal-Niepel prominenti, ma nistax nitluqhom kollha, però kif qal il-mistiedna li għandi llum hawn irrejna Mizzi illi għandu pjaċir nisimgħu jitkellem dak l-entużjażmu, ipprova jieħu mhux vera. Ftit minn kull taqsima differenti. Bdejt mill-li żar waħda u mill-Kappella ta' Kamuna. U bqajtila sal-ikbar. U bqajtila sal-qampina kbira. Issa, mela inti naturalment imma delizzju tiegħek. Id-delizzju li inti xaġa tiddobba wkoll naturalment, ħadd ikollu bżonn ta' xaġa ekstra vera. Però kif attent, ħadd pjaċir nisimgħek, dan ma tagħmlux biex taqla l-flus, imma għaliex tħossa ġo fik. Imma xi ħaġa jtuk u meħrba bihom. Imma b'da kollu li hawn hemm diffikultà u problemi biex issib daw li jgħidhom il-gajjiet, il-gruppi li jdoqqu l-Niepel. Inti għandek xi grupp tiegħek jew kellha sejjaħ in-nies pereżempju. Jiena qiegħed membru f'grupp, ġifieri il-grupp li nappartieni minnu jien għandu kważi 50 festa. Għandu 50 festa. Għandek is-sajf kollu. Għandek is-sajf kollu. U għandna wkoll immorru ndoqgħu ħafna kappelli, ġifieri matul ix-xitwa. Festi sekondarju kollu. Festi sekondarju hekk. Però jiena l-iktar li għandi qalbi jiena vera l-Niepel tal-parroċċi huma sbieħ, però l-iktar qalbi jiena il-kappelli. Lex il-kappelli jtuk sodisfazzjon ta' xi ħaġa individwali biex ngħidu hekk. Mux mifruxa bħala parroċ għandek irħal kollu. Għax l-anki li kappella, bħala kappella daw imbnu bċertu devozzjonijiet ta' nies li kollhom per eżempju, nsibu l-kappella ta' Santo Rocco għal dawk li kienu jiġu mħarsa bil-marda għal-rida tal-pesta dak bil-kolera. Għandek speċjalment in-naħa tal-Vant ta' Malta hemm ħafna. Santo Rocco hemm ħafna, per eżempju, Żurieq wieħed minnu. Mbagħad għandek oħrajn fejn għafjeni, kappelli dedikati il-Madonna taħtitlu jew ieħor. Per eżempju għawda xem il-kappella tal-Ġussa Patronat, edan naħa tal-Asi, edan warba, ma tanti hija devota fl-istessi. Noqdu nsemmu, nispiċċaw namlu sensila kollha kemm il-kappelli. Però sfortunatament, u basta ta' qatt ngħidha, hawn ħafna dilettanti tal-Niepel, u maħbib tiegħi ta', però iktar moħħhom biex jidoqgħu l-Niepel il-kbar tal-parroċċi milli tal-kappelli. Għax ma jkollhomx dak l-entużjażmu, jiena pereżempju l-uniku persuna f'Malta kollha ġifieri illi tajt semi tajt ħilti kollha bil-Niepel tal-kappelli. Inti ġieni mort doqgħudex pereżempju. Iva, u dortu kollha. Għax jisemmelli kappella tal-Patroċinju fil-fatt jisemma dik, propju tal-Patroċinju. In-naħa tal-Asi. Ġifieri hemm ħafna għawdix miżawt ħafna bil-kappelli, San Mitri pereżempju, imma Malta għandna għaxiere biex nagħmlu hekk il-kappelli. U qiegħed membru U qiegħed membru fuq ukoll faqda ħbib il-kappella Malta. Sewwa, allura jkun jista' jkollok aċċess iktar għal dawn. U minn hawn nixtieq nirringrazzja lil Rodri Busuttiet għalli kien il-pionier ta' din l-għada. Jiena jkolli okkażjoni biex waħda mill-qabel ma nagħlaq din is-sensiela għal Ġunju kalla jrid. Nista' nkoll nġibel xi ħadd nistieden biex jitkellem iktar fuq dal-kappelli illi mxerdin ma' Malta għodda xkolla. B'kemmuna b'kollox, għandna kemm sena. Għaw xi 365 skont kemm hawn żmien kull ġurnata knisja għal kull ġurnata tas-sena. Darba għalli wieħed Ingliż, għalli kif jista' jkun Malta ma tkunx nisranija u kattolika. Għalli kull fejn tħares kappelli u slaleb u kampnari u dal-affarijiet. Fil-fatt kull raħal din ta' kemm il-darba, kull raħal dik li jgħidu għall-landmark tal-aħħar tara fil-raħal mill-knisja ġerment. Ħalli l-lum il-ġurnata tara ħafna bini qed jagħtihom il-knejjes, waħda minnhom taslima, ngħidha bil-libertà kollha. Il-knisja tas-Sallamar tara mill-belt indifnet, ma tarax iktar. Però l-uniku parroċċa tas-Sliema illi forsi għadha tidher u għadha m'hemmx dak il-binjoli huwa l-parroċċja ta' San Gregor tas-Sliema. San Gregor ma titara naħam. Ekku, però l-inħaw tiftarhom il-belt. Il-porta ma' Samxed kienet tiddomina ħafna il-Knisja ta' Sallamaris il-lum spiċċat mitfuna bil-binjoli tela però ta' Sagro kol faċċata għadem. Issa int qed isemmi Sagro tara minn naħa l-oħra, minn naħa ta' San Ġiljan. Però kif qegħdin ngħidu l-knejjes tagħna huma li għatu timbru, identità kull raħal. Kull raħal għandu knejjes partikolari. Il-Gudja għandak il-Kampnari, per eżempju. Kulħadd jaf li hemm differenza bej knisja u oħra veru. X'paritati l-żgħażagħ li jixtiequ jitħajru biex ngħidu hekk bdaqax mestier da kollox. Eżatt. Mhux deliċċju biss da. U hija sena Maltija illi baqgħet bdiet minn sena 1307 meta ġiet l-ewwel qampina hawn Malta.
hija il-Ampina Petronella, illum qiegħda fil-Mużew tal-Katedra tal-Imdina sissa. Jiena nagħti parir iż-żgħażagħ jekk iridu jfittxuni lili jista' jsibuni fuq il-Facebook tiegħi ġifieri, jisimni Rejdel Mizzi ġifieri, u jista' jikkuntattjaw lili personalment. U mbagħad jiena stess nikkuntattjahom ma' nies apposta li jkunu iktar mitna f'dan il-qasam. Però dik li ngħidlhom id-dilettanti tafx għalkom għax miħajdu il-Nepal ħajsibu koll it-tfixkil. Il-Nepal għam Malta huma xi ħaġa illi kelli okkażjoni nitkellem fuqhom jintaġġi fil-għaxhom minn idej u kollox. Għaw minn idej u anke jekk jgħaddi għasfur jagħmel ħossu koll għalih. Jiġifieri din nispiċċa li kulħadd jiddejja għax ma tkunx dilettant. Ħaġa oħra, darba kellna l-Festival tan-nar pereżempju, illi n-nar idejjaqhom ukoll. Għax kollha Malta milli jaħsejjes, imma biex nabdu man-nar u mal-Nepal biss. Karozzi u aeroplani jitbaxxew biex. Il-problema hija Malta hija żgħira, allura hawn densità kbira. Allura dimet li għaw iktar nies, għaw iktar ħsejjes. Dika veru, li għaw Malta għandna iż-żejjed kollox, semmet il-karozzi. Illum ma tistax tajt taqbad u tneħħi karozza, xi karozza hija parti mill-ħajja tagħna u tiffaċilitalek il-ħinijiet ukoll. Karozza privata. Fl-istess ħin ukoll ix-xogħol ta' kostruzzjoni. Ukoll jagħmel ġena ħafna ammont ta' ħsejjes, però ma tistax twaqfu għax jekk pereżempju taman ġembek irid jibni d-dar jew tiwaqqagħha, ovvjament ħajkollok il-ħossa tal-jackhammer ħajdejqek. Però aħna l-Maltin irrid nieħdu għaxi paċenzja, fimli, Malta żgħira għaw ħafna nies jgħixu ħdejna ġifieri, allura kulħadd jipprova jiġbed leħu. Rejden, inti naturalment tkun taf x'inhu għaddej ukoll fil-ħajja, għandek parti importanti f'dan id-delizzju u segwi dak li qed ikun hemm, pereżempju jiġi Nepal ġodda tkun taf x'inhu. Ovvjament. Hemm xi prospetti ta' x'imkien ieħor ġejn Nepal. Sissa l-aħħar li nġabu Nepal f'Marzu li għadda fil-festa ta' San Giuseppe fil-Knisja ta' Ġesu r-Rabat, fejn onestament daw Nepal verament sbieħ, ġifieri, onestament kont l-ewwel persuna f'Malta u l-grupp li kellimija illi fil-festa ta' din is-sena daqajnihom Nepal u min irid jismagħhom ukoll qegħdin ukoll fuq il-YouTube. U jista' wkoll apparti di xi ħaġa ġdida, apparti ir-recordings tal-Nepal, għamilt proġetti oħra jiena fejn ħadd ir-ritratti kollha pereżempju ta' Knisja minn ġewwa armata bid-Damask, ħadd l-artali. Biex l-ambjent. Biex nieħu l-ambjent tal-Knisja, miflok toqgħod tisma' l-Nepal biss jew toqgħod tara r-ritratt tal-Knisja, tista' tara anke r-ritratti ta' Knisja Armata. Jiġi pereżempju triħi, il-vent artali, il-fjoretti, il-kwadru. Insomma, u anke sa frattanta wkoll għamilt il-videos fuq il-Nepal doqqu. Ġifieri. Jiena entużjażmajt ruħi, inti naturalment għandek ħeġġa tajja n-nar kif jgħidu, għax ħadd pjaċin narak kull festa narak sejnu tkun taf affarijiet għax fuq il-festa mhux għalfejn għajdu nifhem xi ftit. Imma Nepal kont għandna xi l-bot minnha, ġibtu xi ħadd morna fl-Line biex inkunu kellna set komplit tal-festa Maltija bil-Nepal bin-nar u bil-marċijiet kollox fuq barra, naturalment ġewwa jiflaħ programm sieħ. Nirringrazzjak ħafna u nagħmellek il-kuraġġ ta' żgħażagħ bħalek illi mhux kif jgħidu bil-Malti għax iż-żgħażagħ tal-lum moħħhom fuq il-werqa, insomma di espressjoni jgħidu hawn żgħażagħ li jippromettu. Nieħu pjaċir nara żgħażagħ bħalek illi għandhom xi ħaġa fil-ħajja illi bejna fien mod artistiku, kulturali li tkompli tagħti identità kif dejjem dal-programm lill-festi tagħna u l-ħajja Maltija kif iddu. Grazzi ħafna Rejdel Mizzi, ringrazzjak u nentaw ġu fil-festi. Grazzi kollejra semilkom, grazzi wkoll it-tekniku li kellna magħna Joseph Fenek, nentaw dejjem kwadret wieħed differenti aktar mill-ieħor u nafu li nżommu ħajja it-tradizzjoni tagħna Maltin biex intejbu dejjem daklu sabiħ u dak li huwa stunat kif ngħidu nwarbu ħal kollox. Mhux Nepal imma Nepal mhux suppost stunat. Grazzi ħafna ġbħat. Charles Colleiro waslinna programm ieħor mis-sensiela Quadretti.